Fil-leaflet li l-Gvern bat li l-kaċċaturi qed iserħilhom rashom li hu laħaq xi qbil mal-Kummissjoni Ewropea biex il-kaċċa fir-rebbija tibqa' possibbli. Dak li jagħmel il-Gvern bħalissa huwa simili ħafna l dak li jagħmel qabel ir-referendum għas-sħubija ta' Malta fl-Ewropa u qabel l-elezzjoni ġenerali. Dakinhar Lorenz Gonzi kien tom garanzija li se jibqgħu jipprattikaw id-delizzju tagħhom b'mod sħiħ. Għal ħafna mis-snin wara din il-weda l-kaċċaturi ma setgħux jipprattikaw id-delizzju tagħhom. Din is-sena l-Gvern qal li l-kaċċaturi li ftehim mal-Unjoni Ewropea għal deroga dwar il-kaċċa fir-rebbija u li se jħallihom jaqbdu summina u gamima waħda kull wieħed. Kelliem mal-Kummissarju Ewropew tal-Ambjent ċaħat li kien hemm xi qbil mal-Gvern Malti filwaqt li kkonferma li l-kwota tal-asafar li jistgħu jinqabdu ġiet deċiża mill-Gvern Malti. BirdLife Malta u l-Alternattiva Demokratika ikkundannaw il-mod li bih il-Prim Ministru żgwida lill membri tal-Kamra, lill-kaċċaturi u lill-pubbliku dwar il-kaċċa fir-rebbija.